Mela, da kem tispiċċa l-finali tal-kampjonat nazjonali u ħdejna Dejan Grek, wieħed mill-finalisti li llum ħareġ fuq in-naħa tal-lifa, però fl-opinjoni tiegħi kellkom logħba interessanti ferm Dejan. Fl-opinjoni tiegħi kont tajjeb ħafna ħafna ħafna, kull ma miss jgħid boċċa waħda u dubjiet f'logħba sħiħa. Minn 7-4 fl-opinjoni tiegħi l-logħba daret kontrija totalment. Gary kien tajjeb biżejjed biex ikun ċans li ġieħ, heads off to him ġifieri, però nħoss li kont allaka ħafna ma nħoss li kelli nitlefqat kif kienet l-andament tal-logħba. Dejan, kif għattint fejn minnhom kont minn fuq 7-4 mbagħad bil-mod il-mod Gary Carbe dejhu vantaġġ forsi minnu għaż-żgħir tiegħek. Però kont taħseb li finalment kont ħadd itlef il-finali. Le, fimni, jena t-tip tal-loba tal-biljard għatman t-ċert għabel taqqat it-min frames, għawek għat t-lafajna ta' min frames, fuq 7-4 favori kolb fej ġabli l-bajda u għakri li fil-pocket fej faċilment kħu ġabli boċċat, mur il-loba kienet t-intem dak il-ħin bla dubju għax kelli sit boċċi faċilissimi. Umbat reġa ħarni frame ta' għara fej ftaħtom tlet darbit il-boċċi u maġi kolb fej li bil-qad biex nala il-loba. Umbat minn emlem għerri ħal-opportunita u rabaħ il-loba. Grazie għavna l-kommenti ġeġa. Ħdejn issa rebbieħ ta' dina l-finali Gary Carr rebbieħ u ċampjon tal-kampjonat nazzjonali. Gary, f'ħin minnhom kont 7-4 minn taħt, però ħassejt li bil-mod il-mod se tidħol fil-logħba. Iva, onestament peress li ma tantx ilu li spiċċat il-finali għadni qed iħoss xejn emozzjonijiet, tista' tgħid li kbar unur tal-karriera tiegħi fil-mod ta' Pool Association. Onestament kif marret il-logħba kont 7-4 minn fuq. Kontra ċempjin renjanti tal-Europa, tajt qalbi ħankun onest. Kien hemm kolb fejn kont ftit fortunat u tani ċans u ħadtu mill-ewwel 7-5 u onestament laqqas biss niftakar x'ġara u sibt ruħi 7-7 billi għamilt żewġ frames tajbin ħafna. Mbagħad id-decider kellu ċans kien ftit għallaki u mill-ewwel erġajt għamilt li nista' niftakar bħalissa għamilt tliet kolbi kienu diffiċli. Iżda għamiltom jidru sempliċi. U onestament xi għamilt is-sewda ma rridx nemmen, onestament. Kien hemm xi kolpi wkoll Gary fejn mal-ftuħ tiegħek marret il-boċċa l-bajda, fejn dan imbagħad jagħti il-vantaġġ l-avversarju. X'ġiek il-ħsieb dak il-ħin? Iva, onestament kif għatlek fil-ftuħ tiegħi li huwa f'dan il-livell, il-ftuħ huwa forsi 50%, 60% tal-logħba, illum tista' tgħid onestament nitkellem b'umiltà. Labd bl-ftuħ, għamilt ftuħ naħseb darba jew darbtej biss li f'dan il-level tista' tgħid ħadd titlef bil-fors f'dak il-ftuħ. U ovvjament xi bdejt nara l-boċċa l-bajta bl-isfurtuna tmur ġol pocket, ovvjament tagħtih faul l-opponent. F'dak il-każ imbagħad jiena jisni iktar ma bdiet il-logħba tmur fil-fond bdejt naqta' qalbi iżjed. Jiġifieri kif għatlek 7-4 kważi qalbi maqtuha kompletament, u mbagħad ir-riżultat nafu kif ġie u rbaħta. Grazie ħafna Gary u nawguraw lek għal darba ħra u proset tar-rebtijak tal dan il-kampjonat.